Reazzjoni tiegħek għall-logħba kontra l-Gżejjer Ferro. Dizappuntat ħafna bit-telfa, però rridu nibqgħu sejrin. Xort għandna ċans li ma nispiċċawx l-aħħar u nibqgħu nemmnu fina nnifisna. Importanti huwa li introduċejna ħafna żgħażagħ, daw iż-żgħażagħ qed juru futur tajjeb ħafna u nemmen il-futur il-qudiem ikun tajjeb għall-futbol Malti. Eċtu kommenta kien hemm diżappunt qawwi anke fost is-supporters dawk li jsegwu l-futbol Malti, ġifieri ħass huma mweġġajn. Kien hemm anke kummenti dwar xi kritikaw ċertu tattiċi tiegħek li forsi l-abċi players mhux fil-pożizzjoni tagħhom bdejt mifsud li għandu 38 sena u ħallejt il-Gambin u l-Efjonga għal aktar tard. Fimni, il-kritiki jikkritikaw tajjeb li tikkritika. Aħna minna li Michael Mifsud u Jay Grek wara l-striker ikunu ta' specialment Jay Grek li qed jilab tajjeb fil-kampjonat u Michael huwa goal scorer naturali. Ġifieri minna li f'din logħba kienet il-logħba tiegħu, però sfortunatament ir-riżultat ma ġiex. Dak li hu, ifhimni, nirridu nibqgħu sejrin, aħna nemmnu fil-players li hemm. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.